Louise Doneo, l-esperti tagħha, serġgħu jkunu mas-segwaċi ta' One fl-iskeda tal-ħarifa li jmiss. Dan il-programm tant popolari mal-udjenzi televiżivi ta' Malta Għawdex kellu l-bidu tiegħu lura fl-2006 u l-edizzjoni li jmiss se tkun is-sitt waħda. Wara sejħa li saret fl-aħħar ġimgħat jirriżulta li l-fuq minn 200 tifel u tifla applikaw biex ikunu ma' dawk li jagħtu l-femiet tagħhom f'kompetizzjoni divertenti fejn l-adulti jipparteċipaw jippruvaw jaqtaw kif jaħsbuha dawn iċ-ċkejknin. Issa wara li għaddu għal-provi quddiem panel apposta fl-aħħar jimtlesta l-proċess biex minn dawn il-200 l-ewwel jintazzu l-aħjar 40. Sussekwentement minnhom kellhom jintazzu biss 9, iżda tant irnexxilhom isibu esperti li t-tim tal-produzzjoni iddeċida li jmur għal 18, jiġifieri żewġ gruppi ta' 9 kull wieħed. L-ewwel grupp li jieħu sehem bejn Ottubru sa Diċembru u t-tieni grupp fl-iskeda ta' Jannar sa Marzu. Waqt li l-aħħar 18 issejħu fil-Kumpless One minn għalihom li nofshom kienu se jiddisappuntaw irwieħhom għax ma jintażżux, splodew bil-ferħ appena qalulhom li kollha għamluha għal din l-edizzjoni ta' esperti. Kollha ddejtu għall-esperti. Sa tant One News kellem wieħed minn dawn l-esperti żgħar magħżula fejn esprima l-eċċitament tiegħu. Iħossni naqra xitat peress li intażint kulħadd taħossha. Il-preżentatriċi waħda mill-imħuħ wara programm Louise Doneo għaltinna li l-proċess tal-għażla ma kienx xejn faċli. Il-proċess kien bħal dejjem inti taf fejmen, kien proċess diffiċli jekk xejn għax ġa kellna ammont sabiħ ta' tfal li japplikaw kważi 200 tifel u tifla, ġifieri kellna naqsmuhom fuq ġimgħa sieħa kuljum auditions tliet kuljum, ġifieri ma kienx faċli. U ma kienx faċli wkoll għax din is-sena vera kien hawn tfal bravi. U isek ma tkunx taf il-minħal qabata, żelna la nġibu ġurija oħra magħna